ħajja maħsuda fil-fjur ta' Żożija. Elenia Briffa kienet ilha 5 xhur biss taħdem għall-posta. Min qatt kien jobsor li kienet se toħroġ għall-ġurnata tax-xogħol u tmut b'dan il-mod. Ħbieb, kollegi u qraba għadhom il-koll maħsuda bil-mewt tal-pustiera ta' 19-il sena mill-Qrendi li tilfet ħajjitha traġikament wara li kienet involuta f'inċident waqt li kienet fuq xogħla. L-inċident seħħ għall-ħabta ta' 8 ta' filgħodu fi triq ħall-Qormi fid-direzzjoni lejn ir-roundabout ta' ħall-Qormi stess. Tefa ta' ġebla biss bogħod mill-uffiċċju ewlieni tal-posta. Jidher li żagħżugħa tilfet il-kontroll tal-vettura tal-Malta Post b'konsegwenza li din inqalbet u ġiet fuqha. It-tfajla kienet għadha kif bdiet il-ħidma tagħha bit-tqassim tal-ittri permezz ta' vettura single-seater tal-Amla Paxter. Immedjatament malli seħħ l-inċident iseħħu fil-post il-Pulizija tad-Distrett ta' ħall-Qormi illi għalqu triq għat-traffiku. Ambulanza ħadet l-tfajla l-isptar Mater Dei fejn ftit wara ġie konfermat li kienet tilfet ħajjitha. Il-Maġistrat tal-Ansa Caroline Farrugia Frendo fetħet inkjesta dwar dan il-każ u qed tkun assistita minn diversi esperti filwaqt li l-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha. Intant fost id-diversi messaġġi ta' kondoljanzi li waslu matul il-jum kien hemm dak tas-Soċjetà Filarmonika Lourdes tal-Qrendi illi sellmu l-memorja ta' Elenia u deskrivewha bħala tfajla li dejjem kienet ta' għajnuna fl-attivitajiet tal-każin.